L-Aqda Repubblika resqet protest ġudizzjarju kontra l-abbozz tal-liġi tal-gvern biex jirriforma l-inkjesti maġisterjali minħabba li dan jikser id-drittijiet taċ-ċittadini, il-liġi tal-Unjoni Ewropea u anka il-Kostituzzjoni. Il-protest ġudizzjarju jgħid illi l-ċittadini jitħallew jitolbu inkjesta maġisterjali huwa kruċjali f'pajjiż fejn il-pulizija kontinwament naqset milli tinvestiga reati ta' korruzzjoni. L-NGO fakret kif kieku ma kienx għal din is-sistema, kieku ma kinux jibdew proċeduri marbuta ma' korruzzjoni. Fil-konfront tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat, Chief of Staff tiegħu Keith Kembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi. Dan fl-waqt li semmiet il-proċeduri li hemm għaddejjin bħalissa marbutin mal-ftehim tal-isptarijiet u l-iskandlu tal-Electrogas fost oħrajn. Repubblika resqet dan il-proċess ġudizzjarju jum wara li fil-Parlament kien hemm il-vot illi wassal biex l-abbozz tal-liġi dwar ir-riforma tal-inkjesti maġisterjali jgħaddi għall-istadju ta' kumitat bil-Partit Nazzjonalista jivvota kontra l-abbozz f'kull stadju. Jekk l-abbozz isir liġi, iċ-ċittadini ma jistgħux jitolbu direttament maġistrat biex jiftaħ inkjesta. Iżda l-ewwel iridu javviċinaw lill-pulizija. U jekk ma jeħdux azzjoni, iċ-ċittadini stambat jieħu l-każ quddiem imħallef li jiddeċiedi jekk investigazzjoni hijiex mistħoqqa jew le, proċess li jaffiħu x-xhur.